Wara li l-Prim Ministru Robert Abela l-ġimgħa l-oħra ħabbar li Forti San Salvatur fil-Kottonera se jingħata lura lill-poplu Malti biex kun jista' jitgawda bħala spazju ieħor miftuħ, One News ħar-reazzjoni ta' Duncan Brincat, is-segretarju tal-Assoċjazzjoni Wirt il-Karkara, u qasam magħna l-ewwel il-kuntest storiku ta' dan il-forti li jmur lura għażmien il-Kavallieri u l-użu tiegħu mal-milja ta' snin. Dan il-forti huwa parti ħanejdu hekk mill-Kottonera Lines, mill-linja ta' difiża li nfetaħ fl-1724 u serva l diversi affarijiet differenti, ġifieri selva fi żmien il-Kavallieri propju bħala forti, imbagħad anke fi żmien l-Ingliżi bil-barracks ġo fih, anke kien hemm skola ħanejdu hekk riformatorju fil-verità, anke ntuża l-internati ma' żmien. U komplejt li fl-aħħar snin il-forti spiċċa abbandonat u mitluq. Spiċċa ħanejdu hekk fi stat li m'għandu x'jaqsam xejn bħala forti, jiġifieri bħala fabbrika tal-konkost, tal-konkrit. Dan baqa' hekk ġifieri għal diversi snin sakemm illum il-ġurnata mbagħad baqa' derelitt, jiġifieri llum il-ġurnata wieħed jersaq lejn dan il-forti. Kemm il-forti ħanejdu hekk il-massiċċ, il-parti li baqgħet kbira. U anke fejn hemm il-bieb tas-Salvatur ħanejdu hekk, llum il-ġurnata wieħed jista' jara l-bini mwaqqa, l-bini spiċċut, jiġifieri hemm bieb mill-isbaħ għalih, hemm anke kappella ġo fih li wieħed jista' jara anke minn barra il-mod ta' kif spiċċa kollox. Madankollu grazzi għal dak li ħabbar il-Prim Ministru Brincat tenna li jinsab ottimist li dak li ilhom jixtiequ anke huma bħala assoċjazzjoni sa fl-aħħar se jsir realtà. Ilha għal dawn l-aħħar snin tagħmel dan l-appell sakemm nistgħu ngħidu b'entużjażmu kbir ħanejdu hekk u bi pjaċir kbir il-Prim Ministru ħabbar li prattikament din ħaġa ssir realtà. U fil-verità il-forti jkun jista' jerġa' jinxtara b'xi mod jew ieħor mingħand il-Gvern u l-Gvern jagħmlu bħala proġett għal poplu tal-Inħawi ħanejdu mhux biss għall poplu ta' Malta kollha. Dan rridu niftakru li huwa wirt storiku ta' pajjiżna importanti ħafna u għaldaqstant għandna nieħdu ħsiebu fl-intir tiegħu.